Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom? Mela simgħu naqra din. Kull nhar ta' tnejn ikolli lezzjoni tal-arti. Nhar ta' tlieta ikolli l-prattika tal-pjanu. Nhar terba ikolli ħafna xogħol tal-iskola x'inlesti. Il-ħamis ikolli l-prattika tal-futbol. Il-ġimgħa niltaqa' ma' sħabi biex nilagħbu flimkien. Is-sibt ngħin fit-tindif tad-dar u l-ħadd inqatta' il-ġurnata mal-familja. Dik hija l-ġimgħa tiegħi qedtilkom kollox nagħmel jien mit-tnejn sal-ħadd. Kull ġurnata tal-ġimgħa 7 ijiem. Daqshekk fiha ġranet il-ġimgħa 7 arhom immarkati fuq idejja minn 1 sa 7. It-tnejn, it-tlieta, l-erba', il-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd. U meta jgħaddi l-ħadd, jerġa' jasal it-tnejn u nerġgħu nagħmlu l-istess rutina. Baba u Zizi għandhom id-djarju tagħhom f'idejhom. Id-djarju ta' Zizi aħmar u d-djarju ta' Baba għandu kulur blu. Zizi u Baba jużaw id-djarju tagħhom biex jiktbu l-impenji u l-attivitajiet li jkollhom matul il-ġimgħa. Zizi qed tgħid lil Baba biex jaraw meta jistgħu jiltaqgħu biex jilagħbu flimkien. Tgħid jistgħu jiltaqgħu nhar it-tnejn. Zizi tħares lejn id-djarju u tiftakar nhar it-tnejn ikollha l-lezzjoni tal-balè. Ara kemm ħelwa Zizi bit-tutu. U Baba wkoll ikollha x'tagħmel nhar ta' tnejn? Kull nhar ta' tnejn Baba jkollha xi qadi u faċendi x'tagħmel. Mela tnejn żgur mhux tajjeb biex jiltaqgħu għax it-tnejn li huma ma jistgħux. Mela forsi tistgħu nhar it-tlieta? Nhar ta' tlieta Zizi jkollha l-lezzjonijiet tal-pjanu u anqas Baba ma tista' għax dakinhar iżżur il-librerija biex iġġib ktieb ġdid x'taqra għal matul il-ġimgħa. Mela lanqas it-tlieta mhux tajjeb. Issa wasalna l-nofs il-ġimgħa, l-erba'. Id-djarju ta' Zizi vojt għal nhar l-erba'. Ejja, tajjeb. U ta' Baba? Baba għandha stampa ta' kejk fid-djarju tagħha. U żgur nhar l-erba' Baba se tkun qed taħmi kejk għal eluq snin it-sija tagħha. Mela qasna l-erba' ma jistgħu jiltaqgħu? U l-ħamis? Nhar ta' ħamis Zizi tmur tara lin-nannit tagħha. Mela forsi l-ġimgħa? Il-ġimgħa jidher mimli ta' tnejn li huma u anke s-sibt u anke l-ħadd. Il-laħwax biċċa din. Zizu u Baba it-tnejn li huma għandhom il-ġimgħa kollha mimlija u aqqas jistgħu jiltaqgħu biex iqattgħu ftit ħin flimkien. Imma żomm ftit. Zizi qed tiftakar li l-erba' hi m'għandha xejn x'tagħmel, imma Baba trid taħmi dak il-kejk għal eluq snin it-sija. Zizi għandha idea. Mela nhar l-erba' la m'għandha xejn x'tagħmel, Zizi tista' tgħin lil Baba jaħmu l-kejk flimkien. Il-laħwa x'idea tajba din. Zizi u Baba it-tnejn li huma jimmarkaw il-kalendarju biex nhar l-erba' jaħmu l-kejk għat-sija ta' Baba. Il-ġimgħa fiha 7 ijiem. It-tnejn, it-tlieta, l-erba', il-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd. Il-mama għandha armarju mimli affarijiet tajbin, iżda ma nistax immissu
għax wis ħelu ħażin. Dan l-armarju qed fil-ħoli bla għajnuna ma niftux. Jiena għadni wis qasira u l-armarju ma nilħux. U qalu li stenna sena għal iskur tibda titwal. Uffa sena kemm twila smajt li fija 12 xahar. Jannar u frar u Marzu u April, Mejju u Ġunju u Lulju u Istwil, Awwissu u Settembru u Ottubru twil u kwit, u Novembru u Deċembru u s-sena issa ddiet. Il-mama għanda armarju iżda jien ma ftaħtu qatt. Iġri nikber ħalli nilħu bla ma jkolli ngħid lil ħadd. Dan l-armarju qed fil-ħoli bla għajnuna ma niftux. Jiena għadni wis qasira u l-armarju ma nilħux. U qalu li stenna sena għax sen oħra żgur titwal. Uffa sena kemm twila smajt li fija 12 xahar. Jannar u frar u Marzu u April, Mejju u Ġunju u Lulju u Istwil, Awwissu u Settembru u Ottubru twil u kwit, u Novembru u Deċembru u s-sena issa ddiet. Qed taraw dan in-numru li hawn ħdejja tfal. Dak huwa in-numru 7. 7 huwa propju kemm fiha ġranet il-ġimgħa u x'vera. It-tnejn, it-tlieta, l-erba', il-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd. 7. Kemm ħadna gost illum, kull ġurnata għandha xi ħaġa sabiħa u speċjali li nistgħu nagħmlu fiha, u kull ġurnata importanti li ngawduha u ngħixuha tajjeb tfal. Narakom! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.